Il-soċjolingwistika tħares lejn il-lingwa minn perspettivi soċjali. Ngħidu aħna skont reġjuni jew gruppi u klassijiet soċjali partikolari. Waħda mir-realtajiet ta' pajjiżna hija l-użu tal-Malti mħallat mal-Ingliż. Il-PP hija espressjoni li jużawha oriġinarjament nies li ma kinux jitkellmu bl-Ingliż għal nies illi jitkellmu bil-Malti standard, imma fl-istess ħin bejniethom x'aktar x'kienu jitkellmu bl-Ingliż. Dan il-fenomenu għall-bidu kien isu konċentrat f'ċertu postijiet, pereżempju tipikament tas-sliema. Imma eventwalment illum ħafna nies jagħmlu l-istess, u allura isu dan it-terminu dan l-isem tilef ftit il-sens oriġinali tiegħu. Li jiġri hu li lingwa nsibu fiha l-varjazzjoni, mhux kulħadd jitkellem bl-istess mod. Oriġinarjament aħna ma kenniex Malti standard, kellna biss dialetti tal-Malti. U allura meta eventwalment wieħed minn dawn id-dialetti sar standard, jiġifieri in-nies li kienu jqogħdu aktar x'ikkonċentrati fil-bliet bdew jitkellmu iżjed fil-miftuħ u fil-pubbliku bil-Malti, dan id-dialett tagħhom akkwista l-prestiġu li llum insejħulu Malti standard. U allura in-nies l-oħra ishom iħarsu lejn din is-sezzjoni tal-popolazzjoni b'mod daqsxejn ambivalenti. Minnaħa ishom f'xi mod forsi jgħidu ftit għax mhumiex bħalhom. Minnaħa l-oħra ishom jixtiequ jkunu bħalhom. U allura jkollok isu attitudni daqsxejn ambigwa illi isu mhijiex kompletament komda b'din ir-realtà u għalhekk jiġi l-ġudizzju negattiv. Naturalment tara kera din is-sitwazzjoni skont minn fejn qed ħares, għaliex għan-nies li jippratikawha hija iktar ħaġa normali fil-ħajja ta' kuljum. U jiena naf nies li jitkellmu b'dan il-mod u żgur li mhumiex kesħin jew żgur li mhumiex jien naf iktar tagħmin tiċċensurhom minn ħadd ieħor. Mill-banda l-oħra, jekk min qiegħed iħares lejn din ir-realtà mhux parti minnha, allura jkollok qisu dik l-attitudni pjuttost negattiva għaliha. Illum però tant saret ħaġa ġenerali li qisu l-ġudizzju tmewwet ftit. Tipikament meta tkun qiegħed titkellem bil-Malti, dak li jkun jibda iħallat. U allura, pereżempju, jekk qegħdin ġo coffee morning, tajdila mer l-aħwa tiegħi, how good your cake came, li ovvjament mbagħad għandha wkoll problemi għaliex mhux Ingliż li huwa korrett grammatikalment ukoll. Jew affarijiet bħal il-aħwa we've got it aħwida now, affarijiet hekk li qed taqleb minnaħa l-oħra. Saru ħafna studji u għadna ma nafux preċiż xi kkawża l-bidla f'nofs is-sentenza jew minn sentenza l-oħra, hemm ħafna studji fuq hekk u għadna qegħdin naħdmu fuqhom. Malta Għawdex għandna żewġ ċentri ta' riżorsi tal-litteriżmu li jselfu r-riżorsi lill-edukaturi. Wieħed fil-Ħamrun u ieħor f'ta' Sannat Għawdex. F'dawn iċ-ċentri nsibu wkoll ir-riżorsi użati fi programmi speċjalizzati ta' qari tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu. Il-qari huwa importanti għax mingħajru ma tistax imbagħad tibda il-proċess tal-kitba. Inti tibda l-proċess tal-kitba permezz tal-qari l-ewwel. L-ewwel int qed titgħallem litri l-alfabet u mbagħad l-ħsejjes nitkellmu mela permezz ta' sillabi minn hemmhekk u mbagħad tibda l-proċess tat-teknika tal-kitba. Lan tal-ċentru tal-litteriżmu huwa
illi niġbru r-rizorsi kem kodba u kem lob edukattif biex min emmek imbata kiġu mislufa minn edukaturi ta' kull qasam u fil-istaxħin ukoll anke minn ġenituri li għandhom it-tfal qed jieħdu sehem fi programmi ta' edukazzjoni komplementari u hekk ikomplu jżidu it-tfal ikomplu jżidu fil-ħiliet tal-qari tagħhom. Iċ-ċentri jinsabu wieħed hawnhekk il-Ħamrun u lieħor l-iskola primarja ta' Sanna t'Għawdex. Dawn iċ-ċentri maħsuba għal tfal minn età żgħira ta' kważi ta' twelid u nibqgħu sejrin anke għal tfal ta' skola tal-iskola sekondarja mela etajiet tal-iskola. Minnaħa l-oħra però jiġu mislufa, il-rizorsi jiġu mislufa lil għall-liema jew inkella lill-ġenituri, naturalment ikunu iktar iffukati fejn jidħol il-mod kif tgħallem il-qari u fl-istess ħin anke kotba oħrajn li juruk kif tirrakkonta storja jew inkella taqra l-istejjer. Bħala rizorsi għandna l-OP għanna dak li jidulhom leħiet, flashcards, għanna wkoll big books, għanna wkoll dak li jidulhom story bags li fihom għandek mela għandek ktieb bl-istorja u l-affarijiet inklużi biex inti tkun tista' tanima l-istorja li qed tirrakkonta. Minnaħa l-oħra mbagħad għanna wkoll kotba maħsuba għal-trabi li dawn huma mela multisensorji, dawn ikun jinkludu biss stampi jew inkella kuluri u ħsejjes. Mbagħad jibdew telejn bil-mod gradwalment fejn jitlu phonics, qed nitkellmu mela sillabi biex dak li jkun jitgħallem jaqra, mbagħad nibdew naqgħu għas-sensijiet tal-iskemi tal-qari fejn dawn huma kotba livellati li jistgħu jintużaw bħala qari individwali jew inkella qari igwidat mal-għalliema. Bħalissa ħajibdew ukoll klassijiet speċjalizzati jgħidulhom ta' reading recovery. Dan huwa programm li qed isir mill-Aġenzija biex studenti jiġu hawnhekk u jkollhom għalliema speċjalizzata li tigwidhom fil-qari u tara anke il-livell tagħhom. U hekk huma ma jitilfux il-ħiliet li jkunu kisbu matul is-sena skolastika f'dak li huwa qari. Il-poezija Maltija spiss isservi ta' ispirazzjoni għal mużiċisti ta' pajjiżna. Fost il-maestri li mużikaw il-poezija Maltija, insibu lil Dominic Galia, li permezz tal-jazz u elementi oħra, iproduċa għal mużika l-poeziji ta' diversi kittieba, fostom Dun Karm, Carmenu Vassallo u Ruzar Briffa. Poezija naħseb ta' salant iktar nies meta tagħmilha forma ta' kanzunetta. Għax qed titkanta wkoll u jiddependi wkoll it-tip ta' melodija li jkollha wkoll jekk kunx tal-widna jew tkunx iktar u dinha taħdem skont il-vers li jkollha l-poeżija. Hemm patrija qadima ġewwa fija x'imkien fejn ma jilħqux l-idejn mgerfxa u lanqas ma jarra. L-ewwel ma tiġi l-idea, jekk ngħid eżempju ħanażel poeżiji romantiċi tal-perjodu romantiku Dun Karm, Ruzar Briffa, Carmenu Vassallo, Anton Butiġiċ. Allura naħseb li l-melodiji għandhom ikunu fuq dik it-tema anke l-armonija li tuża. Però meta kelli l-idea nikteb xi ħaġa tal-qawmin letterarju bħal l-album Muħġaġa, anke t-tip ta' tonalità għamilta daqxej relatata mal-metafori, x'il-metafori dak iż-żmien inbidlu fil-epoka moderna ta' s-sittinijiet. Li qed jgħidu li żgħid faslu matriċi li tistampa bil-miljuni. Li nikkonsidra s-suġġett tal-poeżija naturalment, ir-ritmu tal-vers u l-istrofi kif qegħdin imqasmin u anke minn ħajkanta. Ġie li ktibta mbagħad rajt għall-minija adattata u għażilt il-kantant wara, ma ħafna drabi isek pakkett sħiħ tisma' l-kantant tgħidiha għal dak il-kantant tajba l-kantanta. It-tema tal-lirika jien eżempju
specialment ta' użar briffa, studijajtu bħala studju kritiku, studijajt il-poeziji tijaw, u kont nafu iċet nikteb il-poeziji kważi kont nafu mblamment. Il-tematika u s-sujġett tal-poeziji importanti. Niprofa nibqa lejali għal-forma tal-poezija, nibda minn fuq u nibqa dej s-sfer. Ġili kun hemm każi bħal nagħtu każ tifħira lill-Malta ta' Gian Anton Vassallo li utilizzajna l-ewwel strofa bħala ritornell insabiħa Malta tagħna mhux għax Maltin faħrek jien. Ġifieri użajni aktar minn darba. Imma ma tantx huma spiss dawk nħobb nagħmilha sħiħa kif inhi miktuba u nimmużika. Bħala awturi romantiċi ħdimt ħafna fuq Dun Karm, għamilt album sħiħ jismu Anja u għandi ieħor fil-kaxxuni, għandi sett ieħor preparat. Carmen u Vassallo, ħdimt album ukoll, għamilt ieħor fuq Ruzar Briffa li nista' ngħid il-favorit tiegħi jismu Karba għax il-poeziji kont studjajtom sew allura kont nafhom iktar mill-oħrajn. Għandi oħrajn miktubin tantom Butiġieċ, eżempju, u oħrajn moderni bħala Kille Mizzi, Oliver Friġieri, Joe Friġieri, għandi ħafna lest. Però l-iktar awtur li ħdimt miegħu jiena bla dubju naħseb huwa Ray Mahoney li għamilt xejn inqas minn musicals apparti songs oħrajn miegħu. Proġett ommi su minnu telaq kollox. Rrid nagħmel album lill-ommi Dorin Galia li għalkemm kienet ilha tkanta ħafna snin ma kellix album. U kont qed nistudja naqra credits tal-Malti flimkien mal-mużika l-Università u inkludejt il-kanti Lena li kienet li hija l-ewwel poeżija li nafu biha Maltija u żajtha parti mill-ewwel teżi. U minn hemm sparkja kollox, bdejna dal-proġett fuq il-poeti romantiċi u użajna il-metafora ommi kif jara Dun Karm. L-om naturali, l-om spirituali, l-om l-Ilsien Malti u omna il-pajis. Intlaqgħu iktar mill-li ħsieb tajjeb għax ġieli nkunu anke noħdu kafe x'imkien u jersqu Leja, lej ommi jisaqsuwa kem toġobni eżempju dik il-kanzunetta lill-ommi jew jgħidu la tal-fanal ta' tantom Butiġieċ, il-kebbis tal-fanali. Għalkemm huma kanzunetti, speċi ħafna minnis jiftakru li studjawhom l-iskola u jinkemm stajt żammejt li nagħmilhom melodija ħelwa biex dak li jkun meta jismagħha ma jiddejjax, ma jarax fil-messaġġ huwa profond tagħhom dak kanzunetti. Wieħed mill-ġeneri li f'dawn l-aħħar ftit snin iffjorixxa f'pajjiżna huwa l-ġeneru tal-kitba għall-adolexxenti u żgħażagħ. Ma' dan il-ġeneru iffjorixxiet ukoll l-awtriċi Antoinette Borç li f'temp ta' 3 snin kitbet 3 rumanzi u ħadmet ukoll fuq pubblikazzjonijiet oħra. Normalment ma tkunx deċiżjoni konxja li nagħmel qabel ma nibda nikteb, ma ngħidx ara ħanikteb ktieb żgħażagħ. Normalment nibda niżvolġi l-istorja li kolli f'moħħi u mbagħad jiġi determinat wara skont it-temi, skont l-età tal-protagonisti jekk tipux ħajkun immira taż-żgħażagħ jew le. Ħafna mir-romanzi li ktibt huma orjentati lejn iż-żgħażagħ u naħseb parti mir-raġuni li għandi żgħażagħ fil-familja, it-tfal, n-neputijiet, allura jisniet nerġa' ngħix indirettament iż-żożija u hija fażi wkoll li tinteressani wkoll għax hija fażi interessanti fis-sens li hija żmien ta' tranzizzjoni fejn wieħed ikun fuq l-għadba bejn it-tfulija u ż-żożija, ħafna emozzjonijiet, ħafna stress, ħafna taqlib u hemm ħafna temi xi wieħed jesplora.
Normalment nibda minn idea vaga mistoqsija li kolli f'moħħi, per eżempju, l-ewwel romanz li ktibt kelli f'moħħi min jaf kieku misteru li jkun ġej mill-passat u qatt ma ġie solvut. Min jaf kieku kellu jiġi solvut illum bit-teknoloġija u bl-informazzjoni li għandna disponibbli llum. U dik tkun l-idea oriġinali u mbagħad nibda naħseb kif tista' tiżvolġi bħala plot bħala karattri. Temi li huma attraenti għaż-żgħażagħ normalment huma dawk li huma relevanti għall-ħajja tagħhom. L-iktar ġeneru ovvju għall-ġeneru coming of age li tratta tranzizzjoni appuntu bejn t-tfulija u l-adultezza. Mbagħad hemm it-temi relatati bħall-ewwel imħabba, relazzjonijiet, mbagħad iktar ma nimxu fil-continuum għandna mbagħad temi aktar tqal fejn jidħlu pereżempju telfa ta' xi ħadd għażiż, razziżmu, suwiċidju u temi oħrajn. Hemm diversi opportunitajiet għal min jikteb għaż-żgħażagħ. Inizjattiva li benefikajt minnha jiena fil-bidu li bdejt nikteb li hija l-konkors Kitba Letteratura Żgħażagħ li huwa inizjattiva ta' Aġenzija Żgħażagħ flimkien mal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u dika il-manuskritt rebbieħ ikollu premju fi flus kif ukoll għajnuna minnaħa tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb biex il-manuskritt eventualment jiġi editjat u publikat. Hemm sfidi kbar u soddisfazzjoni huwa kbir ukoll. Naħseb li kbar sfida meta tiġi biex tikteb għaż-żgħażagħ hija li ż-żgħażagħ sfortunatament ma tantx iħobbu jaqraw. Ovvjament it-teknoloġija, il-gadgets, il-mobiles dejjem il-ktieb qed jikkompeti ma' xi ħaġa oħra li ħafna iktar kurrenti, ħafna iktar interessanti u din ma tapplikax biss għaż-żgħażagħ għall-adulti wkoll, aħseb wara għaż-żgħażagħ li trabbew f'dak fl-ambjent ta' teknoloġija. Hemm ukoll il-fattur tal-fatt li ż-żgħażija hija żmien ta' ribellioni. U naħseb li l-ktieb huwa wieħed mill-ewwel vittmi ta' dik ir-ribellioni għax il-ktieb huwa simbolu ta' dak li huwa xolta bil-fors, simbolu tal-awtorità, tal-ġenituri. Allura naħseb li ż-żgħażagħ għandhom ħabta jgħaddu minn fażi fejn jirribellaw kontra l-ktieb. U dik ovvjament hija sfida, mela jekk inti irnexxielek allura li għandek żgħażagħ qed jaqra ktieb, mbagħad għandek sfida ikbar biex tħajjar lil dak li jkun biex mhux biss għandu l-ktieb f'idejh, imma wkoll jaqraħ mill-bidu sal-aħħar. U naħseb fattur sfida oħra wkoll speċjalment għall-awturi li huma ta' ċertu età. Importanti li fejslu kotba ż-żgħażagħ ma tiktibx b'mod patronizzanti li tipprova tagħti xi lezzjoni għax ma taħdimx ma ż-żgħażagħ u tispiċċa tgerixhom mill-kitba. Ovvjament sfidi kbar imma wkoll sodisfazzjon kbir għaliex meta jiġu pereżempju xi ġenituri jew xi żgħażagħ infushom jgħidu li isma' taf kemm kien ili ma naqra ktieb bil-Malti, batti l-ktieb tiegħek u ma stajx nitilqu minn idejja. Meta se tikteb ieħor? Dak xi ħadd jgħidli hekk itella' nissema'. Malti adotta bosta klim mit-Taljanu mill-Ingliż. Uħut minn dan il-klim tant għata l-Ilsienna li saħan sitra ħaforhom Arab. Kelmiet bħal dawn juru li tlaqih tal-lingwi jista' jsir b'mod armonjuż ħafna meta jkun meħtieġ. Imma qabel xejn, x'eżempji nistgħu nsibu tat-tali tlaqih? Il-klim missellef għandu tendenza li fil-bidu indawruh biex joqgħod għall-grammatika b'saħħitha li jkollna. Allura jekk inti għandek kelma bħal center li ġejja mill-Ingliż center breech loading shotgun
il-Maltin ħaddu singular center u għamlu l-plural minna, mhux centers imma huwa snieter. Kelma bħal kettle. Il-Maltin dawruha f'kitla imbagħad għamluha ktieri bħal ptieħi, ħriqi, ġriwi u xwieni. Jiġifieri hemm tendenza fil-bidu li l-kliem nippruvaw indawruh biex joqgħod għal forom tradizzjonali tagħna. Imma aktar ma jidħol kliem ġdid fil-lingwa tagħna, imbagħad nibdew naċċettawh kif inhu bil-plural kollox. U allura llum jekk inti tgħidli laptop u jkollok aktar minn wieħed ngħidlek laptops. Mhux ħanivvintalek xi plural ġdid. Hemm tendenza wkoll li aktar ma nitgħallmu dik il-lingwa barranija aktar insiru tajbin fija u allura ma jkollniex għalfejn indawru l-kliem biex joqgħod skont il-grammatika tradizzjonali. Imma jekk nagħtu ħarsa lejn il-Malti insibu illi fil-fatt il-Malti dawwar ħafna u ħafna kliem. Ngħidlek pereżempju il-kelma mans ġemm it-Taljan. F'xi dialett isib imma n-nas l-annimali jagħmilhom mansi jiġifieri. Tilapplikarti, kollok il-vizzju li tilapplikarti ikarrat dan huwa verb qadim li llum inqata'. Eżempju interessanti mill-Ingliż huwa ifajjar illi wkoll jidħol fit-tieni forma verbali. Dan il-verb ifajjar ġej mill-lajta fire li aktar x'kienet tinstema bħala kmand waqt xi attakk fit-tieni gwerra dinjija. Mhux il-kliem kollu li ġej mill-Ingliż għandek twarbu. Pereżempju tistarti għall-karozza ġej minn to start. Issa veru li to start tfisser tibda. Imma fil-każ tal-karozza għandek bżonnu tistartja sakemm ovvjament ma tgħidx ħatqabbad il-magna, ħadd ixel il-magna. Sewwa? Żgur m'intix ħatgħid ħanibda l-magna. Sewwa? Jew inkella ħanixxutja l-ballun. To shoot. Imma ikolli nużaw bl-Ingliż to shoot għandha tifsiri differenti minn nixxutja l-ballun għax fil-każ tal-Malti nużaw biss għall-futbol. Fil-każ tal-Ingliż dak il-verb jintuża għal ħafna oqsma differenti. Jekk jiena qed inċaqlaq minn post tal-ieħor, għandi għalfejn ngħid qed nimmuvja, pereżempju, qegħdin inġorru aħna, qegħdin niċċaqilqu aħna. Kella jiena bil-forsi rrid niwwoċċja nista' nara film, m'hemmx għalfejn niwwoċċja l-film. U jekk għandi kelma għal-tewm, għalfejn għandi bil-forsi nuża garlic. Il-Malti huwa flessibbli ħafna għax huwa ilsien ħaj, huma l-Maltin li jagħmluh flessibbli, huma l-Maltin li għandhom bżonn dan il-kliem u kliem ieħor ġdid miegħu biex jibqgħu jinqdew fil-ħajja ta' kuljum. Il-fatt li ndaħlu ħafna kliem ġdid fil-Malti dak mhux se jeqred il-lingwa. Taf kif neqrduha l-lingwa tagħna? Jekk ma nitħattuhiex, jekk ma nużawhiex. Jekk ma tfal tagħna flok il-Malti nużaw lingwa oħra. Hemmhekk it-tfal tagħna qegħdin ngħidulhom il-Malti tistgħu tgħaddu mingħajru, użaw il-lingwa barranija u tgħixu ħajja komda. Nafu li mhux hekk għax imbagħad it-tfal meta jikbru fuq il-post tax-xogħol ħiltaqgħu ma' kelliema tal-Malti. Ma' membri oħra tal-familja se jitkellmu bil-Malti. Jiġifieri il-problema tagħna jew aħjar l-isfida tagħna mhijiex jekk għandix nisselfu l-kliem, iva għandna nkomplu nisselfu biex aħna ninqdew tajjeb. Imma għandna nkomplu nitkellmu bil-Malti. Kull kelma imqarba ranija li aħna l-Maltin għandna bżonna, dika għandna nużawha. Imbasta għandna bżonna. Jekk għandna diġà kelma Maltija għalija, naturalment ħanduru għal-kelma antika sabiħa tagħna. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.